Matul din il-ġimgħa żewġ kumitati differenti tal-Parlament Ewropew approvaw żewġ rapporti importanti li kellu sema tiffihom l-MP tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamiddimek. L-ewwel liġi hija dik dwar il-protezzjoni tal-whistleblowers hekk kif il-Kumitat tal-Affarijiet Legali ivvota favur il-liġi ġdida Ewropea li tagħti diversi drittijiet lil whistleblowers. Din il-liġi tinkludi diversi proposti li ressaq il quddiem Zamiddimek, fosthom li l-awtoritajiet li jiddeċiedu jekk persuna tikkwalifikax għal protezzjoni ta' whistleblower ikunu verament indipendenti u mhux jiġri bħalma ġara f'Malta fejn meta jkollok persuna li jikxef affarijiet kontra l-gvern jiġi majjar u meta jikxef affarijiet kontra persuni oħra jingħata kuntratti kbar. Emendi oħra li ressaq Zamiddimek huma marbuta ma' dritt tal-appell kif ukoll il-protezzjoni tal-ġurnalisti. Min-naħa l-oħra, il-Kumitat tal-Kultura approva l-aġenda l-ġdida tal-kultura li titkellem dwar diversi idea ġodda u kif nistgħu insaħħu l-wirt kulturali fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Wara diversi laqat f'Malta, l-MP Francis Zamiddimek ressaq bosta proposti fosthom li jiżdiedu l-fondi għal festivals kif ukoll inizjattivi biex jiżdied l-arfien u l-interess fil-qasam kulturali. Meta kien Ministru, Francis Zamiddimek kien introduċa inizjattivi bħal Isle of MTV u Notte Bianca.